Illum ser nagħmlu żjara fl-armerija tal-Palazz. Oriġinalment l-armerija kienet fis-sala fejn illum hemm is-sala tal-Parlament. Però mbagħad meta fis-snin 70 saret il-Parlament fil-parti ta' fuq tal-Palazz, l-armerija niżlet hawn nisfel fejn hawn l-istalel tal-Palazz. Meta din l-armerija terġa' titla' fuq eventwalment il-Parlament joħroġ minn dan il-bini, tkun l-unika armerija fid-dinja li għadha fil-bini oriġinali u fis-sala oriġinali tagħha. Għalhekk din hija xi ħaġa importanti ħafna. Però l-armerija fiha ħafna affarijiet importanti u l-esebiti tagħha huma wħud mill-aqwa affarijiet li kienu jużaw il-kavallieri fil-ħajja ta' kuljum. L-armerija hija maqsuma f'żewġ partijiet. Għandek il-parti tal-infanterija u l-korazzi li kienu jilbsu il-kavallieri u s-soldati tagħhom bħala lbis protettiv waqt il-gwerer, kif ukoll mbagħad il-parti tal-artillerija fejn hemmhekk insibu l-armi li kienu jisparaw bihom u li kienu jiġġieldu bihom. Propju l-ewwel vetrina f'din il-parti fejn insibu l-ilbies insibu vetrina li hija dedikata kollha għall-ilbies li kienu jilbsu it-torok li jattakkaw il-Malta waqt l-assedju l-kbir. Impressjonanti ħafna f'din il-vetrin huma l-qisin tal-balal li kienu jisparaw kontra swar tal-Birgu u tal-Isla. Fosthom il-balal il-kbar li nsibu fuq in-naħa ta' wara li kienu jiġu sparati minn żewġ kanuni kbar li kienu ġabu magħhom it-torok li kienu jissejħu Bażiliska. Dawn il-balal kienu kbar biżżejjed li kolb minnhom kien biżżejjed biex jifqa' saħansitra is-swar. L-Ordni ta' San Ġwan minn dejjem kienet iżżomm arsenal fejn fih kienet tiġbor l-armamenti tagħha, però kien il-Gran Mastru Alof Dewinja-Kurt li ġietlu l-idea li barra li jkollu arsenal ta' armamenti jibda jpoġġihom ukoll għall-esebizzjoni biex bekk turi l-qawwa tal-Ordni ta' San Ġwan. Minn dakinhar l-hemm kull Gran Mastru beda jara li kull kavallier li jmut iħalli l-armamenti tiegħu fl-armerija tal-Palazz. U għalhekk din il-kollezzjoni saret waħda mill-iktar kollezzjonijiet prestiġjużi li nsibu fl-Ewropa kollha. Meta tibda tħares lejn it-tip ta' armamenti li tara f'dawn u korazzi li tara f'din il-wirja, tinduna kemm biċċiet minnhom kienu opri ta' arti kbira. Oħrajn tara fuqhom sinjali u anke effetti ta' balal jew daqqiet tal-anezz jew xwabel li żgur li min kienet jilbisha il-korazza kienet salvatlu ħajtu. Waħda mill-iktar korazzi prestiġjużi li nsibu f'din il-kollezzjoni hija l-korazza tal-Gran Mastru Alof Dewinja-Kurt innifsu. Din il-korazza hija korazza mill-isbaħ li fiha dekorazzjoni fuq id-deheb. Il-Gran Mastru Dewinja-Kurt kien ippoża b'din il-korazza biex il-pittur famuż Caravaggio għamel pittura tiegħu liebes din il-korazza. Dan il-kwadru prestiġjuż u sabiħ illum il-ġurnata jinsab ġol Mużew tal-Louvre ġewwa Pariġi. Sfortunatament hawn Malta kull m'għandna kopja tiegħu. Barra minn hekk insibu korazzi oħrajn li huma importanti ħafna bħal korazza tal-Gran Mastru Garces li tinsab f'din il-vetrina wkoll. Hawnhekk insibu korazza oħra interessanti ħafna li hija l-korazza tal-Kavallier Verdelen. Din il-korazza kienet intużat mill-Gran Mastru Emanuel Pinto de Fonseca u ippoża biha biex pitruh, kif ukoll mill-Gran Mastru Hompex. Dawn iż-żewġ Gran Mastri kienu libsu din il-korazza biex jippużaw għal kwadru tagħhom li jinsab fil-kurutur ta' fuq tal-palazz.
Kif għattilkom iktar kmieni, ħafna mill-korazzi li nsibu f'din il-kollezzjoni kienu jintużaw waqt il-ġlidiet li kien ikollhom il-kavallieri u s-soldati tagħhom. Però mbagħad kien ikun hemm oħrajn li kienu jsiru bħala prestiġju. Fil-fatt insibu wħud minnhom li saru minn l-aqwa mastri f'dan ix-xogħol. L-iktar isem magħruf f'dan ix-xogħol tal-korazzi kien Poppeo della Cesa. U hawnhekk insibu din il-korazza tiegħu li meta bniedem jifliha mill-viċin jinduna kemm din hija veru biċċa xogħol kbira. Della Cesa kien meqjus bħala l-Caravaggio fix-xogħol tal-armatura. U meta tara dan ix-xogħol tajt li kienet verità. Waħda mill-ikbar mistoqsijiet li dejjem bniedem jistaqsi meta jiġi hawnhekk hija kif dawn in-nies kien jirnexxielhom jiġġieldu jimmanuvraw b'daw il-korazzi fuqhom. Kienet xi ħaġa li kien jirnexxielhom jagħmluha u kienu jiġġieldu wkoll biha, però ma nistax nifhem jien x'kien jifdal fik jekk tmur għall-ġlied u ssib xi wieħed bħal da quddiemek. Għax naħseb jien in-nies ma kienux jiġġildulu, kienu jibżgħu minnu jitilqu jiġru meta tara bniedem daqs dak. Permezz ta' numru ta' manikini nistgħu nieħdu idea ta' kif kienet tkun truppa li kienet tkun sejra għat-taqbida fi żmien l-ordni. Hawnhekk minn daw il-manikini naraw kif kien l-ilbies u kif dawn in-nies kienu jservu ta' protezzjoni il-korazza li kienu jilbsu. Kieku ma kienx tkun din il-korazza, it-telfiet f'ħajja kienet tkun ħafna ikbar meta kien ikun hemm taqbida. Però bis-saħħa ta' dan l-ilbies ħafna nies kienu jiffrankaw il-mewt kemm il-darba. Din hija s-sala tal-armaturi ġewwa l-armerija tal-palazz u hawnhekk iżuruna ħafna viżitaturi matul is-sena u huwa wieħed mill-iktar postijiet, speċjalment fil-belt, li jiġu fih nies speċjalment barranin anke minn cruise liners. Hawnhekk minn żmien għal żmien ikonna xogħol proġetti ġodda fejn nieħdu ħsieb anke l-esibizzjoni dejjem narrikkixxu il-vetrini tagħna, l-esebiti li huma ovvjament il-ġojjelli li wieħed jiġi hawnhekk ġol armerija. Bħalissa qegħdin naħdmu fuq din l-esibizzjoni li għandna. Speċjalment sejrin nagħmlu anke manekkini imlibsin b'armaturi oriġinali ta' żmien l-assedju l-kbir u imlibsuhom bil-ħwejjeġ u aċċessorji bħal xabla, bħal stalletti, bħal apparati ieħor li kien jintuża fil-gwerra biex il-viżitatur jifhem aħjar dak li jkun qed jara fil-vetrini. Sfortunatament din l-esibizzjoni dejjem kienet ibbażata fuq l-armaturi infushom u l-viżitatur ma jkunx qed jara x'kien ikun qed jabbellixxi dawn l-armaturi, pereżempju, partijiet tal-ġild, partijiet tat-tessili, tal-ħwejjeġ, armamenti. U dawn kalla jrid forsi xi sentejn li ġejjin inkunu nistgħu nesponuhom għall-pubbliku, ma bħalissa qiegħed isir dan ix-xogħol. Din il-mixja li għamilna f'din il-parti tal-armerija tajna daqqatajn lejn l-infanterija u l-ilbies protettiv li kienu jilbsu il-kavallieri u s-soldati tagħhom waqt il-battalji tagħhom. Nista' nassigurakom li l-armerija fiha ħafna iktar xtofri
Aħna il-parti l-oħra ġifieri fejn hemm l-artillerija ser nerġgħu niġu fil-palazz tal-President u nerġgħu nidħlu fl-armerija biex inżuru dik il-parti wkoll. Però dak se nagħmluh fi programmi ieħor darb'oħra. Allum ser nifqu hawnhekk, komplu segwu il-programm Malta u lil minna.